Kien hemm mill-ewwel rispons tajjeb meta tnejn filgħodu bdew jingħataw it-tilqima tal-influwenza u l-booster kontra l-varjant Omicron tal-COVID-19. It-tilqim qed jingħata fiċ-ċentri tas-saħħa kollha f'Malta u Għawdex u anki f'ċerti bereġ fl-Irħula. One User iċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħattart fejn tkellem ma' waħda mill-infermieri li kienu qed jagħtu l-vaċċini. Bernice Muscat qalet li r-rispons kien pożittiv ħafna. Ġejna bdejna il-kampanja fejn nagħtu l-vaċċini tal-COVID u tal-influenza, tingħataw mill-health centers kif ukoll mill-bereġġ. Il-andament huwa tajjeb in-nies qed jiġu. Fil-15 li ġejjin it-tilqim se jingħata lil persuni li għandhom aktar minn 55 sena, lil dawk mart kroniku, lil nisa tqal, lil min jaħdem jew jgħix f'xi istituzzjoni, lil ħaddiema tas-saħħa u lit-tfal ta' bejn is-6 xhur u l-5 snin. Mit-2-31 ta' Ottubru mbagħad il-vaċċin jibda jingħata lill-pubbliku ġenerali. Huwa importanti li kull min imur jieħu t-tilqim jieħu miegħu il-karta tal-identità u f'każ ta' persuni li jbatu b'mart kroniku jridu jiġu ppreżentati l-kartuna safra jew ċertifikat tat-tabib li juri l-kondizzjoni medika tal-persuna.